Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Sajan, għallu bħedin naqra spiċċjana s-sidġu bil-kontra. Bil-kontra, jiva. U l-għabenet nixxieqna għilek Sajan, grazzi. Grazzi li l-għak, u kontent imma li għat l-interessat tamela dil-bicċa xol. Kien dejjem Sajan ma konċ naf minnu sa ftit ta' żmien ilu. Ma qbatt insegwi dal-podcast kif bdejt tagħmel podcast u ma dejjem kelli ċertu mistoqsijiet imma Sajan għalfej wasal saw. X'ġalu jagħmel hekk. Nemmen li l-podcast tiegħek qed jagħmel differenza kbira u mal-ħin nixtieq nitkellmu fuqha wkoll. Imma dejjem kelli dik il-mistoqsija u kull meta kellimtek ħriġna bl-idea flimkien li nisma' l mela ma nagħmlux b'mod uffiċjali u bħalma nsinna fek jien isir jafek ukoll ħadd ieħor li jsegwi l-podcast tiegħek ukoll Sajan. Kien dejjem kelli dawn il-mistoqsijiet imma Sajan x'ġalu għalkemm jaf li kellek ħafna kurrenti kontrik u għandek il-kurrenti kontrik ukoll. Min nisegwi l-podcast titkellem fuqhom u dwarhom ħafna drabi. Sajan, mennu Sajan, ħanibda minn hemmhekk, hekk tajlkoll ngħidlek mennu Sajan. Furnar, spiċċajt nagħmel podcast. Jiena ara fil-li nagħmel ħobsu podcast, kif naqbad ngħidlek, kienet ħartu handle fil-bidu. Wan mhux suppost kont jiena li qed nidher quddiem il-kamera u għandna x'nidej. Għandi problema. Naħseb għalek ma jistudnunix fuq il-televizjon, ġvera. Għamba kapaċi naħseb t-kontrolla, fuq il-televizjon rajnu għu Ej, għod kwiet un-bat kif nara xaħat fal-moment. Għedix taħseb ma fuq il-bicċa xoħ li xtidaj fuq podcast? Jien nara ħastja vera bla sens li fuq il-televizjon il-mod ta' kif nitkellmu kull-jum u ma nistawx nitkellmu fuq il-televizjon, per eżempju, jekk mur ximkien ground tal-futbol, il-kazin, kullum kien ħat ismadda. U l-kelma l-ostja, kullum kien ħat ismaħħa, ġifiri bla sens. Jisu t-televizjon għalek ma tantx insegwih, per eżempju, ta'kom insegwi ħafna ta' ma ikun hemm ċertu bħal teledramu hekk jisni ma jkellix ħeġġa nara għax ikun wisq robotizzat kontrollat. Jien xi ħaġa li dejjem tipu komment inħobb nara, ġifieri komment insegwi wkoll. Però xi ħaġa li ħanajt taffaxxinan ma naħsibx li forsi l-kelma eżatt taffaxxin. Imma podcast vera sempliċi jekk inti qed idejjek. Mhux jekk taqbad taqleb. Jgħid il-fuq, libtlu, imma n-nies lesti jibqgħu jaraw. Jibqgħu iva. U xorta ħajkummentaw-lek, irridu jitfgħu dak ma jibqgħu jaraw, ġifieri llum vera sempliċi. Laqas għandek bżonn remote control libtlu. Sempliċi, swap jgħid waqaftu. Anke qassis fuq ir-radio ġifieri biex ma jisimgħunix imma bad publicity is good publicity. Iktar segwuna naħseb. U dik vera naħseb tajt ħafna fuq il-Maltijin hawn ukoll il-biċċa xogħol li lesti jaraw xorta ma jkunu rridu. Tipo n-nies meta jaraw isma' da bħalna xi ħadd li jaħdem mhux alla kif naqbad ngħidlek. Jaħseb li xi ħaġa tipo normali u bniedem normali qed nitkellmu diskussjoni u podcast hekk għandha tkun għalija. Tkun fan mhux alla meta tara l-interviews ġieli jisu kulħadd jibda joqgħod lura minn jgħid xi ħaġa fuq podcast. Jisom n-nis iktar hekk. Tkun ħosok komdu, ifhem hawnhekk il-post jgħinek biex tkun komdu wkoll. Mirko wkoll tal-ostja. Biex ngħidu Mirko ħabib tiegħi. U imma il-post jgħinek ukoll biex tħossok komdu dak li jkun jgħid u jkun iktar open biex jista' jitkellem ukoll. Mirko qabel ma sirt nafek hekk kien Joseph dak tal-ostja. Naħseb vera. Ifhem, kont nara fuq it-television u hekk. Imma l-istess ħaġa ngħid tal-Mirko wkoll, jien istess ħaġa ngħid tal-Mirko wkoll.
Sajan, interessanti, ma s-suġġett li tiddiskuti, l-suġġett li tħobb taqbad mhumiex suġġetti li taf li ħafna nies li mela jarawhom tabu, mhix tabu, dak li jkun forsi jiddejja anke kadda minn esperjenzi u personali jiddejja għax ma jafx in-nies kif ħajoħduha jew ħafna drabi n-nies kważi jitnejku bihom. Kien hawn gap jisu minn meta spiċċa Xarabank u hekk. Jisu ma tantx kien hawn affarijiet fuq paranormal u jisom in-nies jisom tafgħu ħafna lura ma kienx hawn la għarfien fuq l-aħbarijiet u hekk x'inhu jiġri barra fil-Kungress Amerikan u hekk. U jiena kelli l-aħħar esperjenza u jisa ippuxjatni biex nibda dajjem bżonn isir xi ħaġa u mhux qed naraw ma' ħammorru lura. Għax jiena dejjem narak tkun eċitat fuq suġġetti. Nibda narak anke meta jkollok guest forsi ma jemminx jew ma jaqbilx ma li taħseb inti tipprova tibqa' tgħidlu ċertu affarijiet imma isma'. Hemm mbagħad hekk xi ħadd ikun qed jaqbel miegħek tieħu pjaċir sajan u ta' ma nippruvaw nżommu naqal breaks. Imma naħseb li hemm raġuni għalfejn inti dan ma naħsibx li għax sempliċiment għax twilit li temmen xi ħaġa u tant naħseb kien hemm raġunijiet u x'inhu ma raġunijiet li wasluk biex tasal. Ta' xa snin kont rajt juf u tipo dik l-esperjenza jisa wara li ġejt ibbuljat ifhem. Għala wara dik l-esperjenza jittistja l-aħjar tal-ħalqekom ma tgħid xejn. Imma jilli għaddejt minna ġifier ta' bullying għax kont tajt. Mhux hekk kont ta' tfal u tgħidulhom rajt juf u inti tiġġellem miġnun u hekk. Imma ma kontx waħdi men, anke missier u għammi titkellimx fuqha men. U ma tkellimx fuqha, fim? U kif kienet imma l-esperjenza? Minn kollox jibdi li ġara. Ta' kont ngħix anziti hekk qomt u tziju jgħajjat li ħriġna barra għalli għara xem. U tipo kuġinu għalli mur ġib il-kamra, sa' kemm nżil biex nġib il-kamra, wastajċ nsiba dal-ostja kamra, ħriġ terġajt fuq il-bejt u rajta minn iktar il-bodek. U bomba telqet. U xrajt, ma xrajt. Jien minn l-angolu tiegħi kont qed narajsa xi ħaġa hekk, xi ħaġa naqra wiesek, tawwalija. U kuġinu jgħid li kien jgħid li hija cylindrical, fimt? Ċilindru. U kienet stramba l-ħaġa, kont inċempel il-tal-gazzetta kull-jum, għax wara kien hemm rapport fuq il-gazzetta wkoll. Dik tal-gazzetta kienet drat ismi. Tipo nida hello, kien xem rapporti iżjed, kont kurjuż fuq għal-ħaġa. U kien hemm dak iż-żmien xi rapporti oħra jew. Ija, mela. Alright. Kienu ġibu fuq il-gazzetta. Alright. Jiġifieri, ma kontx waħdi. Kelli il-clipping ta' gazzetta u koll. Xira s-sammuffat u kelli nermi imma. Ta' xar snin, kellek 10 snin. Kwestjonjajt imma satax kienet ġaħġa. Kwestjonjajt ħafna, kwestjonjajt eżempju r-reliġjon minn dak iż-żmien. Fatti minn dejjem kulħadd jgħidli għax mażum u da u hekk. Għara tipo għax nidaj u jien kienet letteralment memħat UFOs. Bat meta taqbad dak iż-żmien ma kellix internet, kont jew nikkwista xi magazzin xi ħaġa u kont noqgħod naqra u bad kien hemm dik it-teorija ma kontx għadni rajt jew kont informat fuq Chariots of the Gods, fimt? U però kont naf bl-istorja tal-Anunnaki għax kien hemm l-istorja insejx kien jismu kartun, forma ta' kartun. X'kien jismu Mirko? Sejt post ma melux. Impost jaħmelu x'jismu għaw. Kit. U dak kien eye-opening għalija wkoll. U tipo jisni bqajt infittex fuq għal-ħaġa ma hekk ma nitkellimx ma' nies. Fimt ġili pereżempju xi ħadd jgħidli darba kien hemm video ta' Arter Karwana miexi fil-background jara jgħaddi UFO. U jisur reġgħod kien qam naqra hekk. U wasat 2009 hekk battin suq ġifieri u konti qed il-Kalkara flaxija u rajt kelli t-tieni esperjenza tiegħi reġa' ħaġa ħirġa minn ġol baħar minn talat xi għelet hekk u talet. U kif tiddiskrivija ma x'kien l-oġġett? Orb, ballu. Letteralment ballu. Issa jekk kienx qed jagħmel xi ħaġa biex kienet jidher jisu lava l-empju jew xi ħaġa oħra. U l-esperjenza kienet dak il-ħin ħsejja swaqfu kollha. Tipo, għamil żmien jistejlek Mirko, kun naħseb li naf xi messaġġ xi ħaġa, ma mbagħad tibda titkellem ma' xjenzati u għalhekk tajjeb men.
ikollok konversazzjoni ma' xjenzjati. U kif beda spjegajtlu l-esperjenza tiegħi għalli inti kont jisek ġovakum. Kif Mirko? X'Mirko aktar jist. Għadda ma smajtix il-conversation, ġast nsejx għallek eżatt. Meta bdejt nisma' t-tisfir, das li kont jiet ġovakum, fimt? U għaddik l-esperienza li qed tiġri. Kemm kien il-bod dal-oġġett li qed tajt? Asnaf 150 metru maksimum. Ġifieri kont qed tara xi ħaġa ċara mhux oġġett li. Mhux hekk. Jien nikkalkula ħajsu daqs Svizzja u ħarir riżar. Mbagħad kelli t-tielet esperjenza men. Dak kont inkun ma li jaħdem miegħi u tipo dejjem jgħid li rajt UFO lem, rajt UFO law. Jien tipo ma kontx nagħmlu. U kien jissoċjom ma' reliġjon. U darba minnhom jien kont dilettant tal-pakkagalli, kont qed tinġarru l-pakkagalli, kont qed tinġara l-gaġeġ bar. U jien ma stajx nara li UFO, u ma stajx jara li UFO, jien stajt nara. U darek għalli jammara fejn l-UFO jħarist il-fatt, billi bamen. Ekketlu bis-serjeta. U moħħi ma setax jiproċessa men. Ma nafx jekk ġieli battulok il-video bissa. Battuli. Stax niblaw f'sormi bdejt. Stax moħħi kien wisqek. Għax bdiet tidher men. Tisparixxi. Qabel ma tisparixxi tixel men. U mbagħad terġa' hekk tidherek. Oġġett solidu. Mbagħad terġa' titlaq. Moħħi ma bditx l-ostja. Mbagħad kif bdiet tilgħal fuq kienet jisa tidher id-dur. Mbagħad tinfittex u sibt il-kasta ġuża mifsud. U l-kasta ġuża mifsud meta tara l-biografija dak il-qassis jgħidlek ix-xemx iddur, ix-xemx fakken ma ddurx. Dawk li bdew jaraw l-istess suġġett li rajti, most likely jekk ma kienx qed jaħarqu ċellu li tajnihom bix-xemx. Ta' ġuża int naqaf ta' ġuża, ġifieri nsemmuk, meta ntaqgħu dejjem nsemmu l-ġuża, u għal x'inhi raġuni? Hemm ħafna konċidenzi Eżempju, il-UFOs marrufin li ħallu impatt radioattiv. Meta tara biografiji u tibda tisma' li dik li kella l-access u kif għamlet dal-ilma waqala, daqs li kieku għamlet radio, jew radon, ma nafx jekk taf x'inhu. Għawek mhuwiex naturally caring, ma tistax issibu. Ma jiġrix eżatt. Jew kella kien hemm dak is-sinju li qal li kien ittella l-ilma minn ġom nieħru u f'daqqa waħda dil-qarnita nixfitlu. Ir-radon jaħdemek ma tagħmilx sens il-ħaġa. Ma kif tispjega l-fatt ukoll jien, pereżempju qatt ma kelli esperjenzi li rajt xi ħaġa, kumbat inti għaddejt minn 3, titkellem ġieli ma' nies li jgħidulek għaddejt minn 4. All right. Jien kont qed ma' Malcolm, dawk li nista' ngħid li kienu strambi, kont qed ma' Malcolm Camilleri ta' Technor Media, forsi tafu. Ma nafux. U tipo konna morna l-għalqa ta' li kont inkun miegħu li dejjem jgħid li jara l-UFOs u hekk. It-tifel tiegħu kien irrakkunta l-istorja li da żgur. M'hemmx mod ta' kif ikun jista' jaf kif l-esperjenza li rrakkonta li u tinsab ġo ktieb. Għax l-istess ħaġa pratikament. U għalhekk ġejt iktar kurjuż fuqha. Da wara li ħadnilu l-intervista qasira żgħira għal xi jassoċjahom ma' Anġli u Alla u hekk. Da Malcolm għalija nieħdu footage tas-sema u hekk. U kienet jiġbed bil-kamera u qabala. Dil-UFO bdiet miexja waqfet u mbagħad reġa' bdiet miexja. Alla kif jista' jkun men? Darbtej żgur men ma dal-miedem. Da affarijiet strambi u ma nistax nifhem għal xiex. One, nies li jaħdmu l-għala. U tu nies li jkunu blood type O. Da affarijiet vera strambi. Għalhekk kurżità. Ent blood type x'inhu? Jiena, positiv. Imma xorta għaddejt minna, qed ngħidu kellek 4 esperjenzi, qatt ma għaddejt minna. X'taħseb li tkun ir-raġuni? Min jaf, però hemm xi ħaġa, eżempju li qed ninnota li kull min ikollu esperjenza jibda podcast jgħid barra minn Malta, ġifieri jekk hemm 4 podcast tajbin li 4 huma kellhom l-esperjenzi. Jew xi ħaġa jnaf titriggerjak biex tfittex iktar bħal ma ġara lilek iktar tiġi kurjuż, u mbagħad tidħol fl-aspett reliġjuż, xjentifiku.
psikoloġiku. Hemm ħafna fatturi ta' l-fenomenu xirit minnaħa. Mela hemmhekk ħalas, issa inti dawk l-erba' esperjenzi li kellek qabel bdejt il-podcast qed nassumi, ġrawlek l-erba' li huma. Kienu huma li ġaluk mhux ħajru, ġaluk li tittamel xi ħaġa fuqhom. Bil-fors tikkwexxinja xi ħaġa tara xi ħaġa stramba men, naħseb anke inti. Kieku llum il-ġurnata jien naf kemm ma ġrawlix dawn l-esperjenzi kont inkun bħal komplement tal-poplu Malti. Dik xi ħaġa għandek aħna nistaqsik. Taħseb li kieku qatt ma ddejt minnhom jew qatt ma rajt xejn Assolutament. aħjar jew Assolutament. tixtieq li qatt ma ddejt minnhom kieku? Naħseb li kieku kienet ikun ħafna aħjar. Għalfejn ma. Tipo innaf. Stramba l-ħaġa men, stramba kif ġiraw l-affarijiet, stramba kif spiċċajt hawnhekk. Efhem. Tal-ostja xint għajt ma' Mirkom, il-ħabib tad-duluri, tru ħabib ieħor ta' u kif naqbad ngħidlek, kelli life change tal-ostja. U jisa ħaġa dumma tipproċessa. Qatt ma kont fuq kamra. Sajja, jien xi ħaġa li vera nara, infatti bdejt bija meta bdejt tira konta li kont tiġi buljat, ġifieri naħseb jien li hemm min forsi għadda minn esperjenzi qas biss joħlom li rakontom. Sempliċement għal dik ir-raġuni li jaf li forsi dak li jkun mhux ħajamnu jew jaħsbu li qed jimmaġina jew ħaġa jew oħra. Però inti nnexxielek anke tikkonvinċi nies, naħseb li mhux dejjem kienet faċli. Li nies li tiġi li forsi dak li jkun jirrelata magħhom jew forsi għax jafhom jew forsi għax popolari, li lest jaqsmu l-istorja tagħhom. U naħseb dik qed tagħmel differenza kbira. X'taħseb fuq il-biċċa xogħol? Naħseb li hemm bżonn iktar tarfin fuq il-ħaġa nfhem. Jekk tieħu l-aspett ta' barra kif qed joħorġu l-informazzjoni, qed joħorġu mod ta' podcast, shows televiżivi. In-nies mhux qed jarrelataw ħafna affarijiet ma' xulxin. Da kollox bħal dominos jekk għandek ir-reliġjon. U mbagħad wara għandek il-fenomenu, xirid il-fenomenu. X'inhi tal-fenomenu? X'inhi tal-fenomenu? Il-fenomenu jisu qed jiggwidana men lejn xi ħaġa. Imma x'inhu l-fenomenu? Ħantik l-aspett, mela jekk inti għandek xi ħaġa tittallimha. Sawa ħatibda steps żgħar. Mela jekk daw ilhom qabilna. Imma inti x'taħseb li xi ħaġa barra mid-dinja? Jien naħseb li aħna mill-passat remot fej konna ħafna avvanzati, fejn mbagħad it-teknoloġija kienet kbira ħafna fej il-ħin ġir relevanti għalihom jistgħu marru fejn iridu. U taħseb li konna fil-passat wasalna f'dak l-istat. L-istajna mmorru nitraveljaw f'ħinijiet differenti u llum il-ġurnata dak li qed jiġri. Kompli. Dawk li tal-passat xorta dom hawnhekk magħna. Alright. U tagħmel sens il-ħaġa, inti m'għandekx għalfejn toqgħod tmur minn fuq pjaneta l-oħra u tmur distanzi kbar. U eżempju milli jidher issa daw il-UFOs mhux qed jaqbżu ċertu speed meta jkunu ġo l-atmosfera tad-dinja, ġifieri ma nafx issamhom eżatt il-numri, forsi nsibuhom Mirko, u mbagħad nitfgħuhomlu. Imma mill-lider daw qed jaqbdu speed daw ġifieri jitilqu pum. U ma jaqbżux dak l-speed. Jew nkella għandhom xi sistema oħra fejn fil-li qegħdinaw fil-li mbagħad bum, f'sekonda jkunu ġu l-istess post, imma meta jkunu qed jiġru warahom daw ma jaqbżux ċertu speed. Hemm ħafna data hemm ħafna informazzjoni, issa jidru ħafna fejn l-ilma, jidru ħafna fejn hemm il-gwerer. U għalhekk il-Middle East dejjem bil-konflitti u l-istorja minn fejn l-iktar li ħarġet. L-akbar storja mhux minn hemmhekk ir-reliġjonijiet l-iktar li huma kbar naħseb. Ġifi taħseb li kollox konness waħda mal-oħra. Llum il-ġurnata għandna naraw il-konflitt ġo dak il-post. Meta kien hemm il-konflitti fil-Vjetnam u hekk, kienu jarawhom ukoll. Fis-68 waqa' UFO il-Vjetnam ftit jafuha. Hemm ma hemm il-paper trail tagħha. Fejn da għalquh il-post u ġi studju għal xi ħaġa oħra fejn waqa' dal-UFO.
Hemm ħafna affarijiet men. Da jgħid bej il-Kambodja u l-Vjetnam. Kien post fejn il-Kambodja kien hemm ir-Russi, suppost ma kienx hemm konflitti, allura kif fuq hemmhekk l-Amerikani kapparraw dik il-biċċa mal-ewwel. Hemm ħafna men, hemm ħafna postijiet. Skont Roskoltart hemm spaceship moħbija x'imkien. U Roskoltart spjegħanna għamenu? In plain sight, da ġurnalist. Għax dik oħra ngħidlek, ġissemmi ismijiet li forsi dak li jkun mhux intis fis-suġġett ma jkunx jafu ma qed titkellem laqas. Da ġurnalist Awstraljan u qal li hemm UFO u dal-UFO tant kemm hu kbir li bnew xi ħaġa madwarha. All right. Sawa sa kemm hu vera ma nafx imma ma naħsibx ħajprova jitlef ir-reputazzjoni tiegħu Roskoltart huwa ġurnalist vera famuż. U kif naqbad ngħidlek u kiteb dal-ktieb in plain sight. Hemm ħafna evidenza, hemm grax issa ħireġ il-Kungress qed iżomm lura milli joħroġ l-informazzjoni u l-informazzjoni għal min jgħid għax qed idumu ma jħorġuha. Daw mill-lider l-informazzjoni tal-UFO stefgħu taħt Atomic Secrecy. L-Atomic Secrecy ma tistax dan tippubblikaw għax jekk tispiċċa f'idejh żiena. Allora tipo ma jistgħux joħorġu l-informazzjoni. Jekk forsi nkunu nafu xi ħaġa l-qudiem, forsi xi ħaġa żgħira. Forsi joħorġu l-spaceship għaw l-spaceship għaw dal-alien u daqshekk. Issa bħal Kungress, pereżempju, jikkonferma ċertu affarijiet, x'differenza ħadd tagħmel imma għall-bniedem? Ġa konfermaw il-Kungress. Ġa konfermaw. U x'differenza għamlet? Hemm ħafna pushback fuq għal ħaġa national security. Lemma għall-eżistenza tal-bniedem, x'differenza ħadd tagħmel? Jien nemmen li tagħmel ta' ma rrid nisma' minn ħadd jagħmel. Ħafna differenza u bda biex daw xi jridu minnha x'inhu ma jagħmlu hawnhekk. Ma tidhirx naqas sinistera xi xeddin hawnhekk u mhux ikellmuna. Daw mhux jippruvaw jagħmlu kuntatt. Jista' jkun li qed jagħmlu probing jew għalla scouting ħasejħela li trid, jiġifieri qed josservaw jisibu l-ħin meta l-bniedem ikun qiegħed fl-iktar punt kritiku ħadd jew u jattakkaw min jaf. Hemm ħafna teoriji u naħseb li the end result xorta mhux answer wieħed, imma multiple answers. Sa ħarġa nħoddok naqżajra lura. Fuq l-esperjenzi tiegħek, veru l-esperjenzi tiegħek wasluk biex tagħmel riċerka kbira. Ma xorta l-esperjenzi tiegħi huma rilevanti fejn ħafna iktar. Imma kienu huma li wasluk biex tagħmel ir-riċerka u qed taqqad kif qed tgħid l-istess qed taqqad ċertu dott li forsi ħadd ieħor mhux qed jagħti każhom. Dak iż-żmien il-question jgħid tajt l-options kollha x'jista' jkun. Żgur li tipprova tifhem x'il-lostja x'jista' jisparixxi u jiġi fir-realtà. Naf. U kellek knowledge pereżempju ta' kistax ikun drone? Żgur, ma ħaġa drone ma naħsibx li Alla jaqbod jagħmel hekk. Fit-2009 ma kienux daqshekk in-hand drones. U ma nafx issa naħseb li hawn drones joħorġu minn ġol l-ilma. Imma lej illi nafjena jew jaħdmu ġol ilma jew jaħdmu l-arja. Kif? Drone jibda minn ġol ilma u joħroġ għal ġol arja. Ejja. Jew jekkaw tantu marari li ma nafx bihom żgur l-ostja. Żgur mhux iżm li qed insemmu l-istess. Żgur l-ostja. Affarijiet strambi jum. Eżempju l-Arnold ġieli smajtu jirrakkont tagħha. Għandik tal-esperjenzi fil-98 milli fil-97. Jirrakkont tagħha fil-podcast li kien qiegħed hawnhekk ukoll, ġifieri minn forsi ma nafx l-istorja ta' Arnold jista' jfittex il-podcast u jsibha wkoll irrakont tagħha fih ukoll. Għandek esperjenzi waħda minnhom fil-98 tal-esperjenzi ukoll lux Mirko. Għandi ieħor ġej ħanoħdulu interview fil-98. Għandi ħafna nies li esperjenzaw xi ħaġa fil-98 ostja. U fil-97 jiena u ieħor naf. U xi ħaġa lokali biss imma tan-98 jew madwar id-dinja kollha? Kullum kien hemm fil-96 meta niżel il-UFO ruwe Zimbabwe. Niżel UFO ieħor il-Kongo. Li kien hemm
jidher li kien hemm dirett contact, fimt, ġifieri raw il-beings kellhom xi tip ta' download ta' informazzjoni. Raw ġifieri raw l-aliens ukoll mhux sem. Mela, ma tafix ta' Rwe Zimbabwe. M'għandix idea. Rwe Zimbabwe kien hemm skola tal-Amerikani hawn. Orrejt naf li marru kont taħa forsi għal min ma jafx. Orrejt. Ġifieri mhux skola tal-faqars, kien skola tas-sinjori ġifieri. F'daqqa waħda raw spaceship niżlet ħarġu 3 beings minn għalija. It-tfal marru ħdejhom u minn kien viċin tagħhom kellu bħal download li jisma' t-teknoloġija tagħmel il-ħsara ħatkun ta' problema fil-futur. Telqu daw. Mbagħad wara kien mar ġurnalist hemmhekk u sema bil-każ ġifieri, u mbagħad kien hemm wieħed li kienet jinvestiga l-alien abductions, John Mack, u mar fil-postu kollu filmjawhom. U l-footage kien ħarġu l-BBC. Ħankun għal avukat tax-xitan fuq l-istorja qed tgħidli. Naħseb aħna bħala ġifieri fuq id-dinja ma nnexxinniex naslu fuq pjaneti oħra li jista' jkun hemm xi tip ta' ħajja sa fejn naf jien s'issa. Għadha imma naħseb hekk jirnexxinna xi darba naslu fuq xi pjaneta. Ma nimmaġinax li ħatkun l-ewwel darba li ħanaslu hemmhekk ħatkun bin-nies fuqha, bil-bnedmin fuqha, naħseb tkun ħafna iktar easy u faċli li bat drone xi ħaġa. Mhux hekk. Għalfejn taħseb daw għadu jiġu bħala beings, x'in ir-raġuni? It-teorija hi li huma bħala android. Alright. Ġifieri disposable. Għax m'għandux Jisu avatar biex niftehmu. Eżatt. Tipo meta ġieli jikkraxxjaw kien hemm mhux dejjem, eżempju ta' Russja meta kraxxjaw kien hemm il-beings attakkaw lis-soldati Russi. Imma pereżempju kien hemm każ fejn Madonna insejt jismu għalna fil-ġungla insomma post u waqa l-UFO u daw il-beings kif daw resqhom qedhom, pereżempju jresquhom x'imkien jibqgħu ma jiċċaqalqux. U kif għadda l-ħin skont dan il-whistleblower jisom jintfew. Alright. Ġirbatu tip ta' Android, tip ta' avatar li u miktar mill-li fi xorta qasnafu kieku. Għandhom, per eżempju, m'għandhomx provvisti, m'għandhomx toilet. Fimt? Tagħmel sens il-ħaġa. Disposables. U naħseb anka naħseb aħna l-fatt li aħna qed nistennew kieku biss qed nistennew xi ħadd li jixbaħ lilna li s-saħna spiċċajna kif spiċċajna b'evoluzzjoni ma nafx kemm il-miljun sena. Mhux hekk? Bispiċċajna ġifieri u nimmaġa kundizzjonijiet bla dubju l-kundizzjoni anke fuq id-dinja tagħna stess għax min evolva biex spiċċa bniedem fuq ġisajn u min evolva. Dik saqsejta lill-Arnold minn. Ħseb wara fuq dinja oħra. Qedlu jista' jkun il-da tirrepeti ruħa l-ġenetika għalli ma kif kien għalli mirkom Madonna. U xalġablek l-eżempju li bej blata oħra fil-film. Eżatt, u kol differenti, jaħseb wara fuq għalla. Nistaw naraw sempliċi, naħseb aħna xi darba bdejna kulħadd minn l-istess post, minn spiċċa fuq ġirsaqin bħalna. U minn spiċċa jew spiċċa ħuta l-arx totalment id-differenza kbira l-evoluzzjoni spiċċajna kif spiċċajna naħseb wara fuq pjanet oħra. U inti taħseb li kieku ejja ngħidu daw għarrejt, forsi jixbħu naqra lejna. Nidu forsi jixbħu naqra lejna. U ġej minn ximkien ieħor taħseb li jkunu kompatibbli magħna. Ma naħsibx, ma jista' jkun. Kemm tagħmel iktar sens kieku ġew mill-passat u konna aħna. Jista' jkun mistoqsija futuristika, li forsi daw jafu kif aħna, allura l-avatar li provaw joħolqu li jkun jiġbaħ lilna. Forsi għalhekk biex aħna nastoċjaw miegħu ma nafx ta'. Naqa comfort. Efhem, imma mill-lider daw l-Android m'għandhomx immaġinazzjoni, għax eżempju kien hemm wieħed milli ġie abducted li jgħidu li hija vera dan hawn. Allu oqgħod kwiet ħanorik il-kulur blu. Tipo, what the fuck man, kulur blu. Jaf kif inhu. Imma mbagħad waqt li kienet jipprova jaħseb kif inhu l-kulur blu, ma setax jaħseb kif inhu l-kulur blu. Allura jisam tipo l-immaġinazzjoni tagħhom fucking limitata, fim? Mhux qed jgħidu smaħa jekk ħanorik xi ħaġa li ma tafx biha.
Fimt, imma dak il-ħin ma kienx jaf kif inhu l-kulur blu. Tipo l-immaġinazzjoni hija vera għalhekk ngħid jiena li l-fenomenu jorik dak li trid tara inti. Spjegana għadi fuq dil-biċċa xogħol. Eżempju, inti il-fenomenu jidellek forma ta' anġlu. All right. U li jidher li forma ta' għanna jisu għanna zarrija tal-ħaxixa, għaxek kienet jisa. Rajt, u dik li bħinġid. Jek jisa zarrija tal-ħaxixa kienet, l-axħar uħet li rajt. U għanna li l-delli jek. Forsi jien naf moħħi fil-ħaxixa. U li l-ek dellek anġlu. It-tifel ġifiri, it-tik dak li tittara, inti bħal per eżempju ġuża, għat ma semmit li rat il-Madonna, ġuża ma nafx għalfej jgħidu li rat il-Madonna, ġidejem tgħid li rat dawn. Mux stramba u kol men. Jew kalla rajt moviment. Il-moviment imma xil-lost jakir. Li għettajt inti, għallor taħti raġun, kważi kull min jgħid raxra. Ġifri jekk xaħat qed jgħid li ra l-missieru li mit ċertu mont jista' jkun għandu raġun bil-argument tiegħek u hekk xi ħadd li ra UFO l-istess ħaġa. Hemm xi ħaġa qed taqadhom f'daqqa ġifieri foġġett wieħed inti. Jien naqra dak ktieb Passport to Magonia ta' Jacques Vallée. U iktar minn Jacques Vallée naħseb ma tantx hawn min jaf fuq il-fenomenu. Jacques Vallée spjega naqmenu jiena bis-saħħa tiegħek. Tgħid nara naqmenu Jacques Vallée beda kien jaħdem ma' kien xjentist fuq il-computers. U kien għamel l-ewwel forma ta' internet tisu. U dak kien ħbib ma' Eric Heineck. Eric Heineck kien ta' Project Blue Book. Mhux Ellen Heineck. U insomma, u kien qabad jinteressa ruħu Jacques Vallée. Jacques Vallée kellu esperjenza meta kellu xi 13-il sena ra disk shape. U għara kemm ilu għaddej, Jacques Vallée, ġifieri Jacques Vallée ilu għaddej iktar minn 60 sena naħseb fuq dal-fenomenu. U għara xammont kbir ta' informazzjoni ġabar kien f'Project Blue Book kien ma bigalaw f'Skinwalker Range. Għara xammont ta' informazzjoni ġabar dal-bniedem. U kien ħbib ma' Carl Sagan ukoll. U Jacques Vallée jisu mill-ktib tiegħu bdejt nara key points, per eżempju min jesperjenza xi ħaġa paranormali, ħsejjes xi jkunu, il-clicking noise jew nkella x'ismu bħal boċċi. Tiftakar meta konna żgħar dawk il-boċċi jew id-dwar. Boċċi ħabtu fl-imkien, ġifieri għax din interessanti wkoll nitkellmu nafu wkoll li hemm ħafna ħsejjes jew ħsejjes mekkaniċi. U mhux ħsejjes biss, ġieli semmejt li jkun hemm ħafna iktar affarijiet li ikunu komuni f'ħafna sightings, u mhux biss lokali. Ġieli wara sighting. Per eżempju, jien naf, aħna kellna esperjenza wara jiena u Melkim, jiġifieri xi darba li TGA da Melkim, konna wara ewwel ġbidna l-UFO, ġibet il-UFO, mbagħad konna bdejna l-ewwel podcast hekk tal-bidu, u f'daqqa nġbdu l-ostja podcast u l-kamera waqfet. U bad ġoċettu ta' daw il-kameras, u għallu qasqat ma rajna bħala dil-biċċa xogħol. Ġifieri jiena ħarqu li xi affarijiet ukoll. Dwar għalla nixer daw pum jitiru għalla. Dak kollu wara dak il-UFO. Mbagħad tibda tisma' n-nies eżempju jien naf dik l-esperjenza ta' figura sewda. Kien hemm ieħor ħadni l-esperjenza ta' figura sewda, mbagħad ieħor qrib tiegħi kien irrakkunta l-istorja ta' figura li qalbitu it-taraċ u iktar. Tidħol f'daw l-affarijiet tibda tara fejn huma key points jekk immaġinax il-bniedem u da, ma jena n-nis mux ħanajdilom isma immaġinajta jew hekk min jena. Għarek għadċamilta. Jew kalla per eżempju jekk forsi nkun naf żgur xini bħal waħda qalt li għax sematix jisajta u jkun hemm break. Qed ma nadax ħadd jonħor għall-ostja. Fimt, tipprova ssipan, ser sali l-affarijiet u ma tistax tgħid definitely. Issa, kun sinċer miegħi, jekk jiġi ħadd ħajrekon dalek storja, inti tikkwestjonja dak li qed jgħidlek? Dejjem ħin kollu, imma mhux ħanejlu. Le, imma tikkwestjonja, ġifieri mhux għax xi ħadd il-fatt li temmen
kull minn ħajġi Jekun għajlek hemm min storja. jiġi li xi komedja taħħa. Dik li ngħidlek, ġifieri jkun hemm jgħidlek u taf li jkun. Dak taħtes, dak champion kien muħi taħtes. Ġifieri kollok. Żgur li kolli, mela. Żgur tibda tgħid pereżempju jinnaf, però ikun hemm minnhom wild tibda tgħid u jġaluk ti-question jamen. Eżempju, b'nidem jgħidli kelli esperjenza u kelli mbiħ il-post. Da skembeza. Tibda tgħid imma kif x'taqbad tagħmel bihom dawn l-affarijiet, jekk hux vera jew le, ma għax nidħol fil-mertu li naċċekkja sma' ħa nara meta biħħejt il-post. Mhux hekk u le. Tipo, ma kieku ġabli l-karti u hekk kont iktar, ma mhux ħanqod ngħidlu l-affarijiet. L-iktar ħaġa pereżempju privata li nsaqsihom x'bla tajpum. U l-raġuni tistaqsihom spiss anke waqt il-podcast, imma forsi dak li jkun ma jafx għalfejn tistaqsihom. Għax hemm correlation, eżempju, t-teorija hi li ħafna min-nies waqt li kien hemm il-persekuzzjoni tal-isħaħar fl-Ewropa u fil-postijiet fejn kienu jipprattikaw ir-reliġjon Kristjana ħarqu ħafna nies, irġiel u nisa. Sħaħar irġiel u nisa kienu jkunu, jiġifieri kienu jinħarqu. U minn kien jgħid li fx vampiri u affarijiet oħra. Eżempju, kulħadd jemrat u ma jemraġ bniedem mela dak Alla ma naqtluh. Forsi dak kellu l-immune system aħjar minn ta' ħaddieħor, allura ma maratx. Imma l-moħħ tal-bniedem dak iż-żmien. Il-ġil ismajtu kienet vera interessanti, il-ġil ikun hemm xi ħadd li jissuspettaw li forsi hu xi saħħar, jorbtulu saqaħu deħ, jitfawh il-baħar jgħidu Kjara. Imma kienx saħħar. Jekk isalva għax kien saħħar. X'ipokrizija. Ma tantx kellu way out. Miskin. Miskin għax tista' tagħmel ġifieri. U jgħider wejda. Ma kienx miskina. Taċċajt. Tipo jista' jkun li daw li kienu iktar suscettibbli għal paranormal li huwa low naqas fl-Ewropa. Imma jinsab iktar fis-South America u l-Middle East. Tista' ssib aħjar hemmhekk. Għal-raġun li ma kemx il-persekuzzjonijiet li għarrejt. Tifhem għalhekk pereżempju ħafna minn dal-affarijiet ġejjin minn dawk il-postijiet bħal il-ġinn, jgħidilek tkellem mal-Arab ma minniex hemmhekk. Jiġifieri Middle East, kulħadd jgħidlek li kellu xi storja ta' ġinn, għandna kulħadd minn. X'inhi di l-istorja? Il-ġinn jista' jimmanifesta f'ħafna affarijiet, jista' jimmanifesta f'kelb, attus, figuri, raba jista' jieħu l-ħna ta' ħaddieħor u dil ħaġa ssiba skinwalker range. Jiġifieri naħa l-oħra tad-dinja kważi, l-Amerika. Allora tibda tgħid imma tal-ostja x'inhu dal-fenomenu? Trickster bil-fors. Għax ħafna bil-drabi, eżempju, beżza n-nies. Jisu jħu pjaċiri beżza n-nies, jisu jħu pjaċiri jara kes ma s-sofri, bħal Mirko. Titfaħħiex di Mirko. Lew, jalli balu. Ġifieri, mela nibda nifhem naqra inti x'taħseb inti fuq mela hemm dal-fenomenu li x'aktar skont kif taħseb inti li aħna mill-passat stess li x'qed jagħmel jittrikjana ara. L-arqa, il-di l-istorja tal-arqa sawa Noa u għallu biex jibni l-arka ma tagħmel sens, assolutament ma tagħmel sens. L-arka rida tkun sors ta' informazzjoni, jiġifieri jekk jispiċċa kollox u ħaterġa' tibda ċ-ċiviltà mill-bidu, irrid ikun hemm sors ta' minn fejn mhux jisma' nibdew minn scratch. Hemm xi ħaġa żgħira. Jekk tara l-piramida minn hemm din l-affarijiet kollha, kemm jiġri d-dawl, jekk taraħħa mill-postijiet differenti, aw fi żmien differenti tidher 8-sided milli 4-sided, għandek is-cymatics, ħafna affarijiet oħra minn ġol piramida. U hemmhekk għandek dak is-sors u bniedem ma utilizzax. Reġa' beda minn scratch. U hekk qed nagħmlu aħna, l-informazzjoni qiegħda hemm u qed nfittxu x'imkien ieħor. Isek għandek Malta mdawra bil-baħar u qed tfittex l-ilma.
dak li ġara. U taħseb il-fenomenu dak li qed jipprova jagħmel jiġifieri tina l-informazzjoni jew jigwidana ma nafx. Dejjem inġibu dal-eżempju jiena. Jiena għandek il-pakkagalla taw, il-pakkagalla rabbejta jiena, mbagħad kien hemm żmien fejn baxxol affarijiet oħra jisni mhux tlaqta ma kienet ġiet tikdem. Għanna di biex erġa' ġibta fejn kienet kont innoqgħod intija trid u noqgħod nilgħab magħha u noħroġha hekk qarba nerġa' nitfaħħa ġewwa. Imma dik it-tija trid kuljum daqshekk. Da ġej tieni trid xort għallum. Trid kont taqgħod biżiela. Jew kellha eżempju tuħu pjaċir tinħasel fil-bawl, fim kont niftħilha l-vit. X'pappagall għandek sa? Makaw. Sabiħ tal-nis li jkun jafu kol u li labis għandek bħala. Le. Għarrejt. Ebba sabiħ li nis jkun jafu dik is-sajta sa jannu għarre. Kollam qarbinti. Mandilħat. Bħal sejdom mela. Bħal sejdom. Ne, bravo, kwit. Jimpeb ġojtu noqgħod ġorokna Muraċu mur noqgħod nilaqgħilhom sormhom il-klim. Għandek il-kelba wkoll? Il-kelba ta' tfajla, mill-Yorkshire Terriers għand Tommy, hemm affarijiet. Imma insomma, l-Yorkshire Terriers m'hemmx mod ta' kif tikkontrollhom u laqqas il-labrator. Imma l-pappagall qed tgħidilna il-pakkagall iwa. Pakkagall dik kienet ġiet tikdem insomma, insomma bdejt nilgħab magħha bit-trid u hekk u ġibta fejn irid jien. Issa l-istess mod ta' kif qed jagħmlu daw qed nisma' jidhru qed jiruna t-teknoloġija tagħhom x'jistgħu jagħmlu u aħna forsi immorru b'dik it-triq isma' nippruvaw għalna noħolqu dis-sistema. Imma mhux qed jagħmlu mhux kif naqbad mhux qed jagħmlu interferenza kif naqbad ngħidlek. Qed jagħmlu interferenza mhux b'dak il-mod li jisma' għalna ħajkunu jafu dal-sigriti kollha u ħajamlu għal-għada, fimt? Tituna naqra, breadcrumbs tituna, sakemm nippruvaw naqdu dil-ħobża. Ftit ġimgħat ilu, ma nafx kienx il-Kungress Amerikan, ma nafx li ħarġu qalu sma' ma nxi qed tippruvaw ma jeżisti xejn, ma nafx kien. Mhux ovvja. X'taħseb li kienet ir-raġuni u x'fisret ħanajdu wkoll għal minnu bħalek u anke nies Amerikani li per eżempju, meta kont noqgħod nara l-istorja ta' TikTok, li dawn nies minn dik l-istorja nies ta' ċertu livell, x'fissret għalihom u anke nies bħalek imma li Soldat normali Amerikan se l-Afganistan jiġihom jiswa miljun. Pilot jiġihom 3 darbiet iżjed. Jiġifieri ma naħsibx li ħadd titfa' xi ħadd hemm fuq li ma jaf x'inhu jagħmel għalna. Għax inti training jinvolvi ħafna fiju, li ġifiri għara kem jiġijom flus pilot. Issa, ma jaqbilx li naħseb li l-Amerika tgħid li għandhom xi ħaġa għax iċ-Ċajna huma open fuq il-ħaġa li qed jaħdmu fuqha u jista' jkun għad għandhom iċ-ċans l-Amerikani li jkunu qabel iċ-Ċajna, ma ċ-Ċajna għamlu avvanzi kbar dal-aħħar fuq il-ħaġa u għedin open. Issa barra minn hekk hemm ir-Russi jistudjaw wkoll. L-Iran qed jistudjawhom ukoll. U meta qed ngħidu jistudjaw ma x'kun qed jiġri? Għandhom minnhom hu. Alright. Għandhom minnhom. Inti ħantik eżempju. Lemma ġifieri x'ikun hemm jinnaf iġġarraf xi ħaġa qed jistudjaw lilu jew. Ħantik pattern ta' kif ġrat l-istorja għandek Project Paperclip. Tieni gwerra dinija, Project High Jump, Project Ajax. Daw kollha kienu. Daw l-ewwel tnej inġabru xjenzati. Sawa? U l-Alaska, marru l-Alaska. Mbagħad għandek Project Ajax, marru l-Iran, xiżob marru l-Iran jagħmlu l-Amerikani. Bdew jippruvaw iwaqqgħu il-gvern temmek. Għax jixridu jwaqqgħu il-gvern hemmhekk. U għadhom sallum il-ġurnata jippruvaw jitlu l-Iraq. Imma fucking impossibbli għax għamlu kazzata kbira s-CIA biex jippruvaw jidħlu fl-Iran li daret kontrihom sallum il-ġurnata. Allura inti għandek dak kien Project Ajax ridu jidħlu hemmhekk bil-forsa ma rnexxilhomx. Wara rridu jmorru South America u l-Vjetnam biex jiġbru l-oħrajn. U għandek ħafna operations oħra wara xulxin. Issa tgħidu kif jista' jkun il-paper tra jkoll hemmhekk jekk toqgħod tfittex u tindaga sewwa.
kollox hemmijiet, ġifieri in plain sight. Ġifieri inti taħseb dawn l-invażjoni li għamlu l-Amerika purament X'ridu jagħmlu fl-Iran dak iż-żmien? Sawa, il-petrol kien irħis, ma kellhomx problemi ta' petrol. Ma forsi ribdew jaraw fil-futur. Il-problema tal-petrol inqalat minn Saddam xin deċida li ħanħu kull mem jena u noll il-prezzijiet. Fimti għun kalla jkun hemm shortage u tiegħi jkun għoli. Fimt għalhekk imma fil-verità l-aħħar waħda li daħlu fl-Iran ma kellu l-ebda armi. Kellu għax sab waħda minnhom. Jekk tmur żigurat fuq kull ġebla kiteb jien Saddam jien tifel tan-nefelin. Ġifieri fuq kull ġebla li hemm iż-żigurat hemm miktub hekk biex iħalli impatt fuq l-istorja. Hemm ħafna affarijiet men. Għandek ħafna crashes matul iż-żmien, il-crash ta' Trinity tal-bomba atomika, għandek imbagħad fej kun hemm is-silos tal-bombi nukleari. Dal-fenomenu għandu interess fil-gwerra u aħna għandna interess fih. Allura hemm xi ħaġa men li qed jippruvaw jagħmlu. Kollha daw li għandhom dit-teknoloġija u qed jippruvaw jagħmlu reverse engineer, kollha qed jippruvaw jattiraw daw l-ostja UFOs. Għat il-nota. Kien hemm video tal-Lawkit Milux tal-Palestina. Xi ħaġa tiġri hekk u jisparaw xabal tirjeri fuqha. U ma taqax di. Rajtu Mirko, Naħseb rajtu ta'. Hemm ħafna affarijiet strami. Ejja. Blimma motat li l-Amerika jistekun ħataqbess iċ-Ċajna, per eżempju, daw qed jippruvaw, mela skontu qed jippruvaw jagħmlu reverse technology. Hemm wieħed Salvatore Pais. Salvatore Pais għandu l-patent miktub bisħab ma' Navy fuq Navy jew l-Armata, Navy għalija. Ta' kif jaħdmu l-UFOs. Jiġifieri jinħolqu żewġ plates u jkun hemm plasma, tip ta' plasma bejn daw il-plates. Insomma, jagħti teorija ta' kif jista' jkun daw jaħdmu u għandu l-patent tagħhom. Issa inti biex ikollok patent dal-aħħar skoprejt jekk itħallas tista' jkollok dal-patent. Fim? Imma skont Salvatore daw jaħdmu. U meta ġi mistoqsi minn fejn ġab l-informazzjoni u hekk qal jien kont hemmhekk b'jas biex ninżel ismi imma l-informazzjoni li ġejt li taw. Mhix tiegħu jew. Fimt? Immu hemm ismu, fimt? U di qiegħda b'xejn. Issu għandu teoriji li mbagħad ħarġu minn dil-biċċa. Fimt? Jiġifieri da it-teknoloġija ġara hemm da u ilhom jinvestigaw żmien. Ma nistgħux inħadmuhom żgur. Illum il-ġurnata. Imma jista' jkun lil qudiem. Jaf il-sors ta' enerġija jkun biżejjed b'saħħtu biex ikun nistgħu nħadmuhom daw. Mela meta qed tgħidu l-Amerikani jista' jkun jaqbżu pajjiżi oħra to decipher dil-biċċa xogħol biex ngħidu hekk. Il-metall hemm problema x'il-metall kif jgħid layered to the atomic level, ġifieri hija problema wkoll. U għal xiex maħdum hekk. X'inhu l-użu tiegħu dawk qed isaqsu daw li qed isaqsu fil-Kungress Amerika ma nafx hekk tafx Gary Nolan. Ġieli smajtek issemmiħ ukoll? Gary Nolan dak qed janalizza tal-materjal u qed jistaqsi daw id-domandi għal xi qiegħed il-lejerjat b'dattali mod x'inhu l-użu tiegħu. Fimt? U għal xiex daqshekk qabża fl-isotope ratio. Kif ikun daqshekk pur, pereżempju magnesium jekk ikun pur ħafna jisplodi. Mhux jisplodi Mirko jew jinħaraq. Iva, kontatt mal-ossiġnu. Ma ossiġnu jew. Eżatt. Voldiri daw hemm xi ħaġa njom fihom hemm biżmit ukoll, biżmit waħdu jitfarrak mhuwiex b'saħħtu. Strampa l fejn qed jużaw dal-materjal u għal xiex qed jużaw. Dawk il-mistoqsijiet jien nemmen li eżempju għandna tant imħuħ bravi għaw Malta li hemm ċans li nistgħu nsolvu ħafna minnu da. U hemm nies li jisimgħuni u hemm professuri li nkellimhom fil-privati kellmuni hawnhekk ma jiġux jiddiskutu. Fim? Għax jiddejqu għax is-suġġett huwa UFOs. Jew nkella. Di ma nafx jekk skomdu biha. Saqsi. Tkellem MPs għaw Malta, kulħadd jitnejjek bik jew ma jagħtix kasek u jkellem nispiċċa mmur nkellem wieħed Franċiż
biex jien nagħmel xi ħaġa jien. Imma x'taħseb li raġuni, taħseb li immaġina l-raġuni li l-poplu mhux forsi lest. Poplu mhux infurmat. Fl-Ewropa saru ħafna crashes, ħafna, mhux naqra ta' ħafna, mhux ċajta. Għandek Franza jla tinvestigahom mit-tieni gwerra dinija, mhux ċajta. Il-Ġermanja kienu informati bihom u l-Italja wkoll. Mela daw kienu ġadin qudiem u kienu biżżejjed tajba biex jaħbu il-crashes. L-Ingilterra imdaħla fiha wkoll. U l-Ingilterra fejn kienet l-iktar. Kullum kien kont issiba. Ġamajka wkoll kullum kien men. Da jekk hemm teorija li jgħidulok li jekk jaqa' UFO within 60 hours jiġi miġbub kollu. Kif jista' jkun vodri da irid ikollok timijiet viċin. Imur jiġbor dal-oġġett u jitlaq. Forsi irid ikollok xi bażi x'imkien viċin. Tifhem xi ngħidlek hemm ħafna. Mexico ukoll jarawhom ħafna, il-Brażil. Il-Brażil għandek stejjer pereżempju li jinħarqu n-nies. Ma nafx jekk smajt. Jew sqalli nies jinħarqu n-nies ukoll. Min qalilna l-aħħar darba. U jinħarqu minħabba radioactivity? Le, dam il-lider ikun hemm tidher xi ħaġa u dejjem tkun sewda u dejjem tisparalhom xi ħaġa. Dawl. All right. U dawl jolqothom u mhux jisparixxi d-dawl ġifieri marpin hekk. Jerġa' jmur lura d-dawl. Dawk l-affarijiet strambi u għandi kasaw Malta. U di l-istess sitwazzjoni ġifieri ġrat iktar minn post wieħed. Kullum l-istess. Imma iktar il-Brażil jisu. All right. Imma qed ngħidu Sqallija x'differenza mill-Brużella Sqallija. San Franġis tas-Sisi. L-istess. San Franġis tas-Sisi l-istigmati tiegħu dawk l-Anġlu kien kiefer miegħu. Kien kiefer laqtu bid-dawl. L-Anġlu hemm pittura torik l-Anġlu qed jisparalu d-dawl l-San Franġisk. U l-Anġlu kif qed impinġi ħafna xwabel ħirġin minn daru. Hemm xi ħaġa men. U x'ġralu Franġisku mbagħad? Ġie hippie men. Ħażobbu mill-flus kollox, fim? U x'beda jagħmel? Ma fdix jipritka normalment, beda jmur il-Middle East. Mara kellem il-nis fil-Middle East u taħt tal-Middle East. Insejt min kien. Xi sultan għallum tant kemm int onest u ġobni, imma r-reliġjoni tiegħi ma tippermettix li neqleb għar-reliġjon tiegħek. Tant kemm kien kważi konvinċih. Volderi xi ħaġa hemm. Bniedem jesperjenza xi ħaġa minn dawn l-affarijiet. Kun hemm awakening isma' tittamel xi ħaġa fuqha. U dik, let niprofa nagħmel isma' għandna mhix qed ngħidulkom isma' bil-fors tidlu timnu ta' jew qed nitlobkom l-10% barra. Jisponsor irriduh Mirko, x'taħseb. Imma eżempju qed nipprova nur in-nies isma' ir-realtà hija differenti milli pinġew ilnu. Ħafna differenti. Il-guidelines tal-Knisja u r-reliġjon rajt kienu tajbin. At a point imallum il-ġurnata immodernizzajna u naħseb li r-reliġjoni l-Knisja għandha bżonn tagħmel upgrade. Taqqat l-affarijiet li tiġru bħalissa tal-UFOs ma l-affarijiet li hemm fil-Bibja u kollox. Il-UFOs huma il-bridge bejn ir-reliġjon u x-xjenza għalija. Taħseb li l-futur tista' tiġri dil-biċċa xogħol? Nimmaġina bil-forsi li dumorru l-hemmhekk. Jekk ara il-Vatikan ilhom jafu bih minn 1933. Ma tagħmilx sens il-ħaġa. Daw jafu li xi darba jew oħra din tittoħroġ. L-UFO del Duce ġieli isma' biha. L-UFO del Duce men. Minn hemmhekk minn dak iż-żmien ilhom jafu. Jierek ma semmejtix f'xi podcast int u man Google ja ma nkunx naf biha. L-UFO del dawa l-UFO f'Maġenta. Italjani kien hemm Mussolini. Mussolini ċempel badhom biex ċemplu l-Ġermanja biex jaraw jekk hux xi toj minn tagħhom. U għalulu le mhux tagħna. U Mussolini ħadu il-Vatikan, da, storja oħem, marru l-Ġermaniżi, insomma, għalulu mejja nistudjaw fl-imkien. U minn hemmhekk, jekk toqgħod tinduna
kien hemm ħafna żmien fejn il-bniedem jiġifieri kullum kien. L-Amerika għandek mill-40s sa 60s bdew jippruvaw l-anti-gravity, jinkollu jisemmu l-anti-gravity, mbagħad waqaf kollox daqqa waħda, ħesrem. Għax jisa l-anti-gravity ġiet ħaġa wara Robinson Pennell. Ġiet ħaġa hekk ta' sci-fi li impossibblement ilħaqha. Imma fil-verità l-għada qed jagħmluha tista' ssir. X'tistaqsini tistaqsini żjeġġu? Ovvjament ħan nistaqsik fejn tara li d-dinja sejra fuq da suġġett. Għalix ma nafx. Iktar l-ura sejr. Ekku ħanajlek tħoss sejr l-ura l-qoddim. Iktar l-ura, men. Jekk ngħidu llum il-ġurnata minn 10 snin ilu law, fej qegħdin? Qegħdin aħjar għax jekk toqgħod tinnota minn dubdejn għal il-podcast. Il-podcast ngħidlek nemmen li għamlet differenza kbira. Anke forsi dak li jkun biex jitkellem. Reġgħet qajmet interess kullum kien waqt innota. Fuq il-paranormal u hekk. Imma x'inhu jiġri? Qed tinġibu nies kif naqbad ngħidlek, qarrejt l-esperjenzi, qed intihom l-esperjenzi. Imma limitati qegħdin hawnhekk, fimt? Limitati, għaxiex limitati. Għax l-informazzjoni li hemm barra minn dil-pajjiż, mill-pjaneta Malta, li hemm barra minn mhux jasal hawnhekk. Mhux assolutament. Kieku n-nies ikunu jafu farka ta' x'inhu għaddej fil-Kungress Amerikan, ġifri fuq il-UFOs u hekk jabdu jkwexxinjaw aħjar, jabdu jfittxu waħedhom. Imma mbagħad infatt il-Kongress stess għadu kif qal ftit ilu li imma bil-fors men, bil-fors. X'għana ngħidlek għandna impep il-ħaxix tajjena. All right. Imma il-mur fejn Mirko ngħidlu mhux impep ħaxixi, fejn ħajkun jabda. Normali nkun meta impep il-ħaxix. Hekk jew mhux hekk Mirko. Disguising, taħbi biex tgħid tara. Le hemm xejn toqgħodux tfittxu. Hemm inti għalfejn mbagħad qed tinvesti il-biljuni fiha l-ħaġa biex iżomma sigrita. Ma tagħmel sens. Hekk jew mhux hekk. La dubju. Fejn timmaġin issa mela 10 snin oħra. Millum. Jekk mhux ħanetfa' informazzjoni tajba hemm barra, jiġifieri inut li nġibu n-nies li jkunu xettiċi għall-aħħar għaxiex feħa jihdok bnidem xettiku. Mem xejn, daqsjek, tistaw tmorru li id-dar. Jekk ma staqsiex men, ma tistax tgħid mem xejn, impossibbli mem xejn. Għalajt, imbagħad jekk minna ħal-ora għassib irxat jgħidlek għax għall-mediums kollha tajbin u għax dan u għax skużawni, il-voice box ma taħdimx. U għax il-voice box taħdem le, men. Ma tagħmilx sens il-ħaġa. Naqbdu xi ħaġa sew, xjentifika, studju sura ta' nies, u nippreżentaw hemm barra lin nies isma' hemm fucking xi ħaġa. Imma mhux kif nimmaġinaw aħna tal-films tal-biżaw hekk. Il-fenomeni jaħdem fucking totalment stram, differenti men. Impossibbli tifhmu. Qiegħed il-qudiem iktar minnha. Għax ilu għaw qabilna. Sawa ġifieri jista' jippreveni x'ħan nagħmlu aħna, il-bniedem huwa prevedibbli. Fimt jekk toqgħod tagħmel jekk ikun hemm jien nara anke b'xi ħaġa sempliċi jaqbad mobile illum il-ġurnata tal-lum mhux qed ngħidlek teħil xi ħadd xi mijiet ta' snin ilu ta' sempliċiment anke 20 sena ilu. Ukoll tbel hu aħseb wara. M'hemmx għalfejn. Mur il-ħabs xi ħadd ilu hemmhekk u tieħ mobile f'idu. Jiġifieri mhux qed tgħid xejn. Jew oħra xi ħadd par 20 sena mill-ħabs sawa fis-soċjetà. Tant kemm tkun għaljena s-soċjetà jgħidlek law fejn żobġej taħjar immur hemm barra jagħmel xi ħaġa oħra minnu jitla' hemm ġew jerġa'. Għax tkun diffiċli x'jien ġieli tkellimt ma' xi ħadd, darba tkellimt ma' wieħed kien għamel jumej miegħi jaħdem miegħi ġifieri miskien nitħassru. Reġa smar jisraq bum ġewwa. Imma qabel dik hi r-raġuni wkoll sajan li forsi qed jippruvaw jaħbu ċertu affarijiet ta' xi nies għadhom mhux lesti għalija jista' jkun. Ma min huma biex jgħidu lin nies mhumiex lesti. Imma jien ma nistax nimmaġina li kieku jekk xorta nimmur naġen il-ħobs u nħallas illum. Ma kultant naddili moħħi li kieku ħajħoroġ xi ħadd b'mod jgħidlek isma' sibna l-affarijiet konkreti għandna provi naħseb ħadd tkun diffiċli ħafna.
li maċ baqalek il-question mark li jista' jkun iwa jista' jkun le. Naħseb? Ma naħsibx tax min ikun iblaħ fuq ir-reliġjon ħajja iblaħ fuq ir-reliġjon. Fim, iblaħ fis-sens. U le mhix hekk? M'hemmx fejn tmur iżjed men. U għambat għandek li huma xettiċi jkunu jridu jidaħlu subbajhom fil-kustat bħal Mirko, jiġifieri jkunu jridu jaraw explosion kollha ta' sitwazzjoni, jiġifieri. Ifhem jiena li naħseb għajna blura b'ħafna affarijiet għal dik ir-raġun li hemm il-lest jemmen l oġġett bla ma jkwestjonja. Imma mbagħad m'hemmx xatt fit-triq tan-nofs jgħidlek ftija u ftit isib għarajt hemm xi ħaġa ma rajja naraw noqogħdu nistennew. Fim, kulħadd listu alla meta joħorġu l-informazzjoni. Kif jista' jkun min? Anzi wasalna saw. Barra minn Malta x'hawn Malta. Żewġ artikli fuq it-TVM, Carmen Kakija, ftit, Francesco, ftit, ma tantx issib minni kaferja aħbarijiet fuq dawn l-affarijiet. Sajan, xixtieq Sajan, u x'qed jagħmel bħalissa? Nixtieq li jkun hawn ħafna iktar għarfien fuq il-UFOs u paranormal affarijiet oħra li isma' xi ħaġa mejja ninvestigawha sura ta' nisu. Dik li nixtieq. U bliema mod biex hekk xi ħadd għandu storja nisimgħu hekk jew hemm modi oħra. Ħafna modi, eżempju, il-podcast tiegħi tista' sservi portal għall-istudju. Fim? In-nies fejn qatt sar studju Malta sura ta' nies. Kien hemm studji mela tidħol fuq l-internet tal-Università ta' Malta jew kif tista' telimina l-UFOs. Sepp. Jew kellha paranormal. Kif tista' tinduna bniedem li esperjenza xi ħaġa paranormali mhux miġnun jew le, fim. Ġifier dak it-tip ta' studju għax interessanti. Studju, isma' idħol fid-dettall ara x'inhu jiġri barra, prova qabbel l-affarijiet, prova għamel kuntatt ma' barra biex ma tirrepetix l-istess xogħol. Fim x'inti minn barra, jista' jkun hemm pereżempju fondi, jkun hemm studenti ġodda li jistgħu jidħlu f'dal-kamp. Hemm ħafna xi jsir, hemm pereżempju xjentisti li jistgħu jagħmlu kamera sapposta u affarijiet oħra li jistgħu jaqbdu l-affarijiet. Hemm fejn tifrex hemm settur ta' hemm nies li jistgħu l-flus, jien mhux naqla flus. Ma xi ħaġa tajjeb li semmi li qed turi kemm inti oġġett li għax vera temmen fiha l-biċċa xogħol u li tixtieq li oħra xi ħaġa. Li ħajsarraf għat-tfal tagħna. Mhux jiena forsi nagħmel 40 mara u jsejjaħ li programmer. Sajan qed jagħmel xi ħaġa bħalissa ma qed fuq il-biċċa xogħol. F'liema sens, ġu. Bdejt qed tagħmel podcast imma qed tagħmel affarijiet oħra. Wara kwintiju qed nagħmel ħafna affarijiet. Bdejt nikteb karta nieqaf minnha ġifieri biex forsi nippreżenta l-Università bl-għajnuna ta' xi nies oħra. Apparti minn hekk qed niġbor pazjenti, fimt, ħloq ċett bejniethom u naraħħom kif jinterretjaw bejnietom jgħidu l-esperjenzi tagħhom huwa vera kien interessanti li qatt ma saret. Jiġifieri in-nies li esperjenzaw samthom bi blood types. Jiġifieri huwa għalihom l-oħrajn għalihom. Studju xjentifiku għandu jkun suppost, fim? Issa nipprova nippjana li nlaqqaħħom kollha flimkien live, fim biex ikollna konverzazzjoni live. U xi ħaġa ħajja, ġifieri jekk jista' jiġi xi ħadd issa ġdid u jgħidlek isma'. Ejja mela. Ngħaddih minn proċess imma rajt huwa selected il-proċess jekk pereżempju. Ġifieri min għadda minn xi esperjenza, x'tib ta' esperjenza trid tkun? Alright. Ma x'tib ta' esperjenza trid tkun? Jekk inti għamil key points kollha. Alright. Ma tagħmilx sens. Le, mhux f'dak is-sens, imma xi ħadd jinnaf ra UFO jew xi ħadd ra. Ġeneralment eżempju ikun hemm ir-ra UFO mbagħad ikollu l-esperjenzi tal-paranormali jew bil-kontra. Jien biex nara biex min hu minn lest li jiktiblek jgħidlek isma'. Jiena kull min għandu esperjenza jista' jibgħatilna fuq il-page tal-podcast, nanalizzawhom jew fuq il-WhatsApp il-ġdid, għax ħanti huwa WhatsApp ġdid ukoll għax kelli nneħħih li oħra. U kif naqbad ngħidlek, mela open biex nieħu l-interviews il-kulħadd. Kull min għandu esperjenza ġifieri mbagħad dak nevalwa jiena l-kwit. Għamil nażel jiena eżempju ngħidulhom isma' titħajjar qed nagħmel dal-istudju hekk. Eżempju ħafna min-nies ma jkunux jafu li huma O jew A jew B.
Jkunu għallu l-esperienza, għasbis kunu jafu l-blat tajb għadhom. Eżatt, un per eżempju għodu jisaqsu l-ommom, jew hekk, x'inhu hekk u xow jew da. Fimtu, għatna għadhom flimkien. Kemm ilek tagħmel dil-biċċa xogħol, kemm il-podcast, kemm darsu li qed tagħmel? Minn 19. Imma kien hemm xi ħaġa li tajt li bidlitek li Dil-podcast tal-mitna ħafna affarijiet differenti, ġifieri dik student ir-riki bħalma student uħintom fuq awla wkoll. Tafani f'toroq differenti riki, Kevin Falzon tafani fuq toroq differenti għalkemm it-tnejn li huma ma naqbilx it-tnejn kollox eżatt magħhom, fimt hemm ħafna. Li naħseb m'hemm xejn ħażin, naħseb dik parti mill-problema li ħafna drabi xi ħadd jew jemmen totalment. Eżatt. Kollox jew bil-kontra ma jemmen xejn qasi kwestjonja ċertu affarijiet. Ġifieri kull min inġibha hekk jiena mhux dejjem naqbel miegħu ma ħalli l-mistieden jitkellem li dik ġeneralment ma taraħħix fuq it-televiżjon li tħalli dak li jkun jgħid xi l-ostja jrid, fim. Waqt innota rari. Jew kunu daqsxejn naqalura. Xedu fuq podcast relax. Naħseb aktar liberu minn ħafna affarijiet li titkellem. Jien meta mort fuq it-TVM. Mort bil-qalziet normali. U kelli qalziet kollu top minn tal-ħaxinxa kif xer id-dawlek. U l-klaret tal-għan fejn ħaġibni. Bil-qalziet kollu top minn. Li tiku ġejta għak għara zombi minn. Għamma fuq il-televizjon panikjajt naqra. Il-libo. ċertu differenzi nifimhom ukoll li għal xi għandu jkun hemm speċjalment fuq l-istazzjon pubbliku ċertu affarijiet nifhom. Però ovvjament naħseb podcast liberu bħalma semmejna kważi bdejna biha. Li podcast iktar liberu li dak li jkun dejjem tuħġġel. Jenna biex nagħmlu vera biex nagħmlu għadi. Kieħat pieċer ħafna sajja. Anki. Podcast u ex diskussjoni għandha tkun mhux. Eżatt. U naħseb iktar ma jkun hemm forsi nies li ma jaqblux fil-biċċa xogħol. Iktar jista' imma ġej jkollok tnejn jemmnu l-istess ħaġa. Kif jgħid mirkom kunu tinġeru xorxi. X'jista' joħroġ ta' pożittiv. Jien nispera li minn sama l-podcast forsi bħalma kelli questions li bħalma tlek insegwi l-podcast. Ma dejjem nistaqsim ma sajjanna l-fej daqshekk fissat fuq is-suġġett tal-fej qed jagħmel dil-biċċa xogħol għalfej qed jidħol f'dal ħeżel qed taqla xejn bħalma semmejt fiha wkoll. Imma forsi dak li jkun qed jifhem minn fejn ġejt u hekk forsi tistaqsi xi mistoqsijiet waqt il-podcast li dak li jkun qed jifhem għalfejn qed tistaqsihom ukoll. U dan mhux qed ngħidu qed nagħmel xi ħaġa isma' qed nitfgħu taħt it-tapit qed nipprova nagħmel xi ħaġa li ħajkun jaf kulħadd biha. Eżempju nixtieq li jkun hawn disclosure fl-Ewropa. Għalfej jien għandi mura għallant wieħed Franċiż, għalfej Malti mxietu kasi minn, imma wieħed Franċiż ta' kasi. Xaħġa nista' ngħid żgur għalik mill-ftit li nafek li żgur ma għamiltix biex tkun popolari. Le, żgur Għax xi ħaġa li dejjem tgħidli kemm iddejjek salhom il-ġurnata ma tista' tmur hemm kien għax in-nies jarfu ġifieri dik żgur ma għamiltix. Kienet trampa dik il-ħaġa jiġrilek ġewwa. Naddi minna ma ġi l-għaru ħaġa li tiġri li ġi li tkun bil-kontra li dak li jkun jibda li jisinafek ximkien. U jien id-deq najlu isma jista jkun. Unbat ġi li tamela bil-kontra najlu jinnaf forsi tara dak il-program. L-għalu ktar taħċajt, unbat dak il-ħin. Aħjar nibqa najlu ma nafx fejn. Minux kena wieħed għalli ostia. L-għarwaħda ħan semmedi, l-għarwaħda ġrat li ħanajda. L-għarwaħda. Xaħat li jider sew, ikbar minni ġifiri da xaħat over 50 sew. U għalli ta' fejn naħseb nafek l-iskola, dik il-ħin, meta ma stajniex naqblu fejn nafu l-xuxie, għalli naħseb nafek l-iskola. Taħjar għatlu fejn xaktar xista jafni mill-li għalleċ ta' zid li xie 20 sena mal-dimma. Le, nilux konti għet, danaw, kontet nixxi kienu għalli nafek ximkien għatlu l-ħabs, għalli stajek, għalli għatmu konti l-ħabs. Kien naħseb tafx nistedon u kollek forsi jemmin bħali għandu l-istess jistaqsi xi mistoqsijiet li l-għol. Już anka del-podcast għanek fuq il-kommenti u jikteb ċert mistoqsijiet naħseb tkun ta' pjaċir tiegħek li twieġeb. Nixtieq ukoll kieku jinnaf inkellmu nies minn barra. Kuf tal-ostja tkun minn. Imma ovvjament mhux ħejġu fuq il-podcast imma eżempju fuq programm televiżiv. Bħal ta'kom, tal-awla, jafu jitħajru jiġu, u tkun id-deja tad-doluri.
Oġġett li naraw, ma naħseb diġà bdejt xi ħaġa kbira sajan li bl-istess mod nerġa' forsi ħa nirrepeti, imma il-fatt li nnexxielek konvinċejt nies ta' ċertu livell, ċertu nies ta' ċertu popolarità li jaqsmu l-istorja tagħhom. Mhux qed nipprova nisforza l-ħadd jew nbih xi ħaġa bil-fors isma' li bil-fors bil-fors. Però dak li jkun li forsi jien li ma jinxejn, ngħid isma' ħansemmihom jien naf Joseph Calleja jgħid l-istorja tiegħu għal xi m'għandix ngħid l-istorja tiegħi. Għalfejn m'għandix inkun jien li ngħid l-istorja tiegħi wkoll, għalfejn għandi nibqa' nissi u naħseb diġà bdejt dik il-biċċa xogħol bidlet. Naqra forsi l-mentalità ngħidu mhux ta' Malta kollha ma ta' min isegwi l-podcast bla dubju. Ġieli kellek esperjenza? Ħansemmilek esperjenza jien li. Ma' ta' Mirko? L-Mirko ġieli rrakkontajt. Dik iwa. Li darba minnhom jien kienu għadhom bidu ġifieri kont ma nafx naħseb il-qasbis kienet hemm liġi fuqha li l-lum il-ġurnata kontra liġi li lanterns ma nafx hekk taf x'inhu. Ajwa. Da jkun lantern. Hemm kont ordnajthom minn fuq eBay, naħseb waħda mill-ewwel affarijiet li xtajt minn fuq eBay. Ma kontx nafx ħanixxi issa immaġina u xtajt dawn il-lanterns. U da bażikament ikun tiġi qiegħa bużżieqa, dik kollha xama kbira tixala, tiġi qiegħa bużżieqa, jiġi bħal balun barax, ikun ta' ċertu kobar, u da bisħana jibda tilal fuq, jien tant kelli ġem biex narda kif jaħdem. Li xaltu, jien noqgħod ġaflet, dak iż-żmien kon ġaflet it-telet solar, xaltu, ma kienx intafaħ biżejjed biex. U da għamel ċertu ħin, ġifieri jintlaqtu, għamel ċertu ħin, ċertu jinnaf forsi 5-6 solari l-fuq, u bqajt insegwi u dam, u bat mal-ħin intela sew bl-arja sħuna u tala, u jien vera ħadd pjaċir. U l-għada, ġifieri xi ħaġa li ommi kienet taf ukoll, u l-għada ġiet ommi qed jgħidu li raw il-jufat li żgur dak kien. U kien għadu żmien ma kien hemmx social media jien tara ma tmurx tgħid x'kien ta' dik għax in-nies qed jgħidu ħammu ngħidu. Iż-żejtun kienet, iż-żejtun. Imma dik xi ħaġa storja li nibqa' niftakar. Naħseb li kien hemm kellu l-istess esperjenza l-ħamru. Li għax wara kien hemm xi ħadd qallu dan jien kont qallu tfajt il-law il-lenters ukoll. Imma dak il-ħin kif imbagħad bdejt nara daw ħafna nies jgħidu l-bieraħ taf x'der għandix nimmaġina forsi ftit jew nimmaġin li raw dal-biċċa nimmaġina kieku jirrajt u ma kontx naf x'inhu l-istess kont naħseb xi ħaġa stramba x'ma kien hemm xejn. Il-bass ħafna nies. Imma dubju. Li raw iż-żejtun. U ħammu ngħidilhom jien li isma' dik, però bħala esperjenza ma nistax ngħid li kelli xi esperjenzi. Min irrakkonta ħieli minnkom li tgħidu isem. Jiena. Inti? Ma dik kont qiegħed preżenti dakinhar waqt filming. Kien hemm tajba kienet dik kif tgħidu dak l-isem. Kurjuża. Kienet kien insejt kif kienet eżatta tajt isem kien waqt filming. Ejwa, kull darba li ngħidu isem partikolari tidħol interferenza fil-microphone. Eżatt, hija, eżatt. Ma ġifieri mhux darba kull darba, fucking darba. Kull meta semmuh ġifieri. Ejwa. Dal-isem partikolari. Dik niftakara. Dawk, u ġili kollok affarijiet, però naħseb anke l-wej kif tara li ma kienx taffettwak daqshekk bħala biċċa xogħol forsi ma' żmien anke tinsija, forsi ġieli għaddejt minn xi esperjenzi oħra. Daw, qatt ma kelli xi esperjenza ngħid li isma' baqgħet miegħi, baqgħet impressa f'moħħi li u li tajjeb li naqsam nitkellem dwarha. Forsi qed t-esperjenza blu. Jista' jkun. Amma lek bdejt l wkoll dik il-mistoqsija għalfejn inti għaddejt minn erba'. Itlob li ma tisperjenzax. X'tiġi OCD fuq ħaġa. Dik interessanti wkoll, inti dejjem dik tajda wkoll li inti tippreferi kieku tmur lura qabel. Anke eżempju min jiġi jgħidli għax ħawn nipprova hekk, ħamur nagħmel hekk. Ne man, what the fuck. Jekk inti qed tipprova tinvoka xi ħaġa, immaġina battuq biss ġoppur kollha sharks. Ma tafx hemm. Dik interessanti ħafna, ma li inti tajt li aħjar kieku tmur lura ta' xar snin qatt ma ddejx l-esperienza. Żgur, mela. Żgur, tkun iktar relax il-ħaġa. Il-lostja kieku. Imbaraw naħseb ngħidu kont inkun bħal kumplament tal-poplu li jara l-affarijiet ħara reliġjużi u tidajx. Tifhem. Imma l-ġurnata ngħid aħjar ma rajt xejn u aħjar ma esperjenza ċex kieku relax. U dik tajt ħafna sajan.
Flimma sens ġu. Tajt ħafna l-biċċa xogħol, forsi dak li jkun jikweċċjoni għajda iffissat fuq il-biċċa xogħol u tieħgost il-biċċa xogħol. Le, Tik sodisfazzjon ora ma fittixtix inti. Ma tik ħanilek ma tikx soddisfazzjon. M'hemmx answer menna li għadi. Imma il-fatt li qed jinnexxilek tagħmel ċertu xogħol qed ikollok ċertu risposti tik sodisfazzjon ukoll. Xorta m'għandniex l-answers men. M'għandna xejn. Ma nistgħux inkunu preżuntużi ngħidu ma Alla tiġri hekk. Ma nafu fucking xejn. Imma answers qatt jkollok answers. Min jaf, min jiġi bil-daw jgħidulok għax dik kienet dik l-orb kienet persuna. Kif taf li dik l-orb kienet persuna qbattoqsam dil-orb jew kella qbatta ximkien għat tissaqsija kif jista' jkun men? Kif ħadd tkun taf? Jew kella jinnof jiġi xi ħadd jgħidlek għax tal-Exorcist l-aħħar film ta' Exorcist għax jinnaf minn għadda minna kif il-lostja jista' jkun men xi ħadd ħaqqa ħajoli minn qudiem jitir jaħbat l-ammola u jaqpaħaj. Impossibbli men. Ħalejlek kemm impossibbli. Ħaqbad pupu tal-karta pesta u qod ħabtu l-ammola. Kemm ħajqa sħiħ minn. ħajt farra kollu, l-istess ħajġri bniedem, mhux żgur impossibbli. Eżaġerati l-affarijiet, in-nies jeżaġeraw ħafna aktar l-affarijiet men. U m'għandniex għalfejn men. Jekk ikollok moviment ta' tazza tiċċaqlaq jew jien naf xi ħaġa tiċċaqlaq ħeda, ukoll fucking biżżejjed m'hemmx għalfejn neżaġerawhom ngħidux kien hemm hekk jew hekk. M'hemmx għalfejn. Però jista' jkun li dak li jkun ukoll biex jirrakkonta l-istorja tiegħu mhux għax ikun qed jikdeb ta' ma biex dak li jkun jitwemmen iktar trid. M'hemmx għalfejn żejnuhom. Tamplifika ftit. Tħallilek kemm tajba ta' Joseph Calleja li ma għadx żejjena xejn men, ma għadx il-data l-merħ pum laqtu. Hekk għandhom men ikun l-affarijiet. Fim, qed ħaninħaxa naqra, għax qed ngħidha l-affarijiet, imma għax in-nies iżejnuhomlok men, fucking iżejnuhomlok u mbagħad jitfgħu lil hemm, jinbuttaw lil hemm meta jqogħdu jżejnuhom l-affarijiet jien. Fim ċerrit ngħidlek. Imma forsi dak meta tkun sempliċi u jtuni ċertu dettall isma' smajt isa rota, il-katina tar-rota. U mbagħad wara rajt il-figura. Imma l-figura baqgħet ħares lejja ma ċċaqalqitx u mbagħad ma nafx ġara. Kollha ma jkunux jafu xi ġara. Jista' jkun danaw mhux l-ossiġnu hawn xi jgħidu carbon dioxide. Eżatt. Jista' jkun għalmana ħafna affarijiet men. Imma allura ostja kollha l-istess jew nkella batit li waħda tisma' krek u mbagħad bdiet taħseb bħal Mirko ma setax tqum minn ġo sodda fim. U mbagħad sema' ħadd-tifel tagħha u bdew jesperjenzaw affarijiet oħra. U mbagħad ta' test toħta ma esperjenzaw xejn. Xi ħaġa stramba men, u ma għaditx tgħidli għaxiek u għaxiek, fimta? Dawk nipprova nfittexin. Dawk ikunu vera fucking interessanti, ikunu sempliċi men. U jgħidu xejdu li Alla teatrini. Bħal per eżempju jenna għana madonna jista' jkun ħareġ minn ġo xi portal. Kif taf li ħareġ minn ġo xi portal? Kellek xi skeller x'imkien jew inkella kien hemm wieħed qal li kisser id-dar kollha jiġri wara orb u dil-orb teqpa' mal-ħajt. U jien l-ewwel ma ddilli minn moħħi bħal Mirko. Forsi kien hemm xi ħadd bil-laser. Imma mbagħad Edda xizzob kisser id-dar men biex jaqbad dil-orb tkun fucking miġnun jew maġinaħħa. Ma min jiena biex ngħid. Xi ħaġa stramba ġralu dal-bniedem se jew kellu xi episode trippja fuq xi ħaġa naturali mingħajr ma jaf. Min jaf? Tik question jew. Ma nistax ikun mura hemmhekk mhux ħanaq kissillu d-dar. Xi żoppet tagħmel dil-orb. Tifhimġu. Tintaw ħafna affarijiet strambi. Eżatt. Sajjan naħseb. Ejwa. Wasanna biex nagħlqu. Kemm għandna? Sija u xi ħaġa. Għaddiet sajjan. Ejwa, ħadd pjaċir, ħadd gost ħafna jien u grazzi. Grazzi lilek anzi. Tajtni dan ċans għax bniedem interessanti ma kellix dubju. Għanti għed minn l-iktar nis favoriti ta' television. Marma jgħid Mirko dejjem. Illum konfermajt li iktar Sajjan
Kemm bnidem tal-ostja żgħir. Prova nkun dejjem. U grazzi għal darbohra. Lejlek u l-Mirko. Grazzi jekk u grazzi u proset lilkom lejlek u l-luk minn. Thank you. Iktar wara tejn marus kemm nqadim mhux ħażin. Ma grazzi ħafna. Jew grazzi. Thank you. Dak kollox.